Waqt zjara fil-kumpanija lokali Neo Group f'Taġbiex li tpoġġi l-kwalità tal-impjieg fiċ-ċentru tal-opera tagħha, il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Skembri spjega li l-kumpanija toffri servizzi B2B fil-marketing, teknoloġija avvanzata, analiżi tad-data, appoċċa l-klijenti u HR u għasemma li l-kumpanija li bditaw mal ftit snin ilu issa t-espandi l-operat taħħa billi f-sena u nofs biss l-impiegati zdiedu aktar mid doppju Xkembri semma l kwalità tal impjieg li l-kumpanija et toħlo li jaqbel perfettament mal l tal budget li kolna kumpaniji b u rezilienti li ofru impjieg ta' kwalità olja għal-ħaddima mal-tinu għawċin. Inuna u għasemma li l-gvern se jkompli u appoċ li l-kumpaniji innovattivi bħal Neo Group u se jibqa li investi fi negozji maltin u jixpruna ekonomija sostenibli e fuq fu il kwalità Sa dan it il-direttur dr. Daniel De Giorgio, esprima apprezzament għall appoċ kontinu tal-gvern u enfazizza l-impenta l-kumpanija li zzit l-operat billi jenħol u impiegi ta' kualita' għolja b'kondizjonijiet ta' xol tajbin.